B'investiment li jlaħħaq l-10 miljun euro, dik li għal snin twal kienet distillerija f'Fondaq ir-Rumien se tkun trasformata f'reverse osmosis ġdida li se tejjeb darba l dejjem il-kwalità tal-ilma għall-Lawċin. Dan il-proġett ambizzjuż li se jibda jiffiltra ma' 10,000 metru kubu ta' ilma kuljum jinsab fil-fażi tas-sejħa tenders li fetħet il-ħadd u tibqa' miftuħa għal xarejn sħaħ. F'intervista telefonika ma' News, il-kap eżekuttiv tal-Water Services Corporation, is-Sur Richard Bilocca, stqar li dan il-proġett u wieħed pożittiv għal diversi fatturi. Iva, dan il-reverse osmosis huwa bżonn fuq diversi frontijiet, ġifieri kemm biex nissalvagwardjaw l-ilma tal-pjan f'Għawdex, biex tiżdied il-provista, s-sigurtà tal-provista fil-Gżira Awċija x'illum Għawdex jiddependi minn fuq pipe li għaddi minn taħt l-ilma minn Malta sewwa u anka biex fil-kwalità, ġifieri malli dan il-proġett jiġi implementat, ġifieri malli jitlesta mill-għada l-Għawċin ħajkunu seraw qabża sostanzjali ġifieri fil-kwalità tal-ilma tagħhom. Is-Sur Bilocca spjega kif dan il-proġett qed jinħadem bl-aqwa teknoloġiji disponibbli biex ikollu effiċjenza t-enerġija massima u jkun salvagwardjat l-ambjent tal-madwar. Dan il-proġett miexi fuq standards ambjentali l-aqwa teknoloġija available illum ħajkollu effiċjenza enerġija tajba ħafna ġifieri ma qadniex naqtaw kantunier imkien ħajkun proġett li nara il-futur ħares lejn il-futur biex jiżgura li Għawdex l-provista l-ilma tiegħu ta' kwalità għolja u bl-istandards ambjentali u ta' sostenibilità hemm bżonn. Dan il-proġett ħolqa f'katina ta' proġetti ambizzjużi li qed twettaq il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma fosthom dak ta' New Water f'Malta Għawdex li huwa parti minn proġett b'investiment multimiljonarju li se jara t-tisqif u bini ta' strutturi ma' ta' ġibjun madwar pajjiżna.